Merħba tfal, nilqakom għall-rokna tal-programm tagħna Għid l-istorja. Illum tfal għandi storja oħra bil-Malti għalikom u din l-istorja jisimha Il-ħolma tar-raġel il-fqir. Mela ħin l-istorja tfal x'nagħmlu s-soltu? Inħarsu u nisimgħu proset. Mela darba waħda kien hemm wieħed raġel fqir. Kien joqgħod ġo triq twila mhux ħażin fil-kantuniera tagħha. Id-dar tiegħu kienet imbajda nisbuha kollha blu. Kienet tidher sewwa minn kull imkien. Kull ma kellu kamra ġo kamra u biċċa bitħa żgħira. Imma l-bitħa żgħira kemm żgħira kienet iżżomm il-ħmar ġo fiha. Ir-raġel kien saqqaf dik il-bitħa biex il-ħmar la jbati misħana tax-xemx u lanqas ibati mill-maltemp. Kull filgħodu ir-raġel kien joħroġ u minn ġo triq tiegħu stess li kienet triq dejqa u twila imma b'siġar tal-palm fuq il-lemi u fuq ix-xelluk. Kien jaqta' ftit mit-tamal li kien jikber fuq dawk is-siġar. Dik kienet l-ikla tiegħu u dejjem jirringrazzja l-Alla li kien ikollu x'jiekol. Darba waħda waqt li kien rieqed ra lil dan il-ġenju kulur id-deheb safrani derlu fil-ħolma u kellmu b'vuċi soda u qallu: raġel xwejjaħ, irridek taqbad il-ħmar tiegħek u titlaq minn hawn il-post tażiż tiegħek. Mur, imxi, ħaddum, imma imxi sakemm tasal il-Kajr. Il-Kajr, il-belt kapitali tal-Eġittu. Ir-raġel kien joqgħod Bagdad, illi hija il-belt kapitali tal-Iraq. Iva, kien hemm ħafna bogħod. Imma il-ġenju qallu: ara ma taqtax qalbek, għax meta terġa' tiġi lura hawn, għax hawn terġa' tiġi lura, int issir sinjur. Qam mifxul ir-raġel, ħolma mhix ħolma, dar mad-dar kollha jfittex u jara jekk kienx hemm xi ġenju kulur id-deheb. Il-ħolma tant kienet reali, tant kienet vera, illi iva ir-raġel qabba il-ħmar tiegħu xi ħaġa tal-ħwejjeġ, xi ħaġa x'jixrob u naturalment ftit tamal fil-basket. U beda miexi u miexi u miexi. Dam ma nafx kemm taħadlu l-vjaġġ, imma dam ma wasal. Meta wasal il-Kajr kien idlam. Flus biex iħallas kamra fejn joqgħod ma kellux. Kien hemm siġra u ħdejn din is-siġra kien hemm post tat-talb. Ir-raġel rabat il-ħmar mas-siġra u daħal inkies ġo dan il-post tat-talb. Ma kien hemm ħadd dak il-ħin. Kien rieqed meta f'daqqa waħda jisma' tiżbit bu bu bu. Dan x'inhu? Qam maħsud, ħareġ jiġri u jara xi ħallelin qed jiżgussaw bib ta' dar. Ħaj! Ja ħallelin! Ja ħallelin! X'intom tagħmlu? Il-ħallelin ħarsu u kif rawh ħarbu. Ma kienx biss li sema dak it-tiżbit, semgħuh xi nies oħrajn ukoll. Ħarġu
u jsibu lil dan il-barrani. Għalihom kien barrani qatt ma rawh. Ja ħallil, qed tipprova tisraq lil ħabib tagħna għax mhux qiegħed hawnux. Le ja ħasra, mhux jien, anzi jien bdejt ngħajjad ħallelin, imma ġrew u ħarbu. O mor, tajt mhux se tgħaddi żmien bejna, ħallil, int imma lilek sibna, ara l-bib kif żgassajtu l-ġewwa, kont lest biex tidħol u tisirqu. Le, tawħ xi daqtejn ukoll ta' ġurat u ġowon u minn wara kien hemm min kien brekkun u taħ daqtejn. Ġirja waħda laqqas biss kien jaf x'ġara. Ħaduh għand il-pulizija tal-post. Dan ħallil, dan sfronda l-bib tal-ħabib tagħna. Ġen min jgħid biċċa, min jgħid oħra, dak ma nafux minn fejn ġie, għax il-ħabib tagħna msifer mhux qiegħed id-dar, għax il-bib kisseru. Wifqu! Huwa askit perfett. Morru, kulħadd jitlaq lejn daru. Morru worqdu, ħallil qed tgħidu li hu nieħu ħsiebu jien. Il-liġi fidejja, mhux fidejkom, morru. Wieħed wara l-ieħor kulħadd telaq lejn daru. Il-pulizija ħenduna li r-raġel kien mibxur. Poġġi bil-qiegħda sieħbi, trid nagħmillek naqra kafè? Qallu l-pulizija. Ma ngħidlekx leta, x'ħażda din, ma kontx qed nistennija ħej. Sakemm kien qiegħed jixrob, il-pulizija staqsih. Int minn fejn int? M'intix mir-raħal tagħna? Le, ġejt mill-bot tajt kamili nivvjaġġa. Jien ġejt minn Bagdad. Minn Bagdad? Il-ġiżimina. Minn Bagdad daqs kemmu l-bot. X'tejta mela hawn il-Kajr. Għax ħanajdlek sewwa, propjament kelli ħolma. U f'din il-ħolma rajt ġenju kulur id-deb. U bleħen sod qalli biex niġi hawn il-Kajr għax hawn se nsib il-fortuna tiegħi u nsir sinjur. Kemm inti raġel tajjeb u fidil. U inti temmen illi se ssib il-fortuna tiegħek hawn, mela int temmen il-ħolm. Mela isma' tiegħi, jien ukoll kelli ħolma. 3 iljieli wara xulxin laqqas temmen l-istess ħolma. Fejn xi ħadd kien qiegħed jgħidli biex jien mill-Kajr immur Bagdad għax hemm ġo triq twila mimlija siġar tal-palm fuq il-lemin u fuq ix-xellug. Kien hemm xi dar f'kantuniera imbajda kollha blu. Ġo fiha hemm kamra ġo kamra li jagħtu għal ġo bitħa. U f'din il-bitħa jekk nagħmel ħofra insib ħafna flus, insib teżor. U tajt minix sejjer Bagdad biex nemmen ħolma. Il-ħolm ħolmu. Imma r-raġel feta ħajnejh u widnejh sewwa. Triq twila bis-siġar fuq il-lemin u fuq ix-xellug tal-palm. Dar imbajda blu tidher minn kull imkien. Kamra bil-bitħa. Tajt li qalbi il-ħolma ta' dan il-pulizija mixej ħlif li jiġi fid-dar tiegħi. Tajt li qalbi l-fortuna hemm qiegħda ħaseb bejnu u bejn ruħu dak ir-raġel. Iġifieri
Nista mmur ħabib jiena. U mela x'tagħmel? Mur, int bil-mixi ġejt? Le, ġejt bil-ħmar. Marbut fejn il-post tat-talb. Mela mur aqbad il-ħmar tiegħek u erġa' lura lejn darek ħabib. Mur. Hekk għamel il-vjaġġ ħalis ta' żmien biex wasal lura d-dar. Imma meta wasal iktar kuntent, beda jħossu iktar ferħan u beda jħoss li tassew kien se jsib xi ħaġa speċjali. Illi l-ħmar ħalleħ barra, rabtu mal-bib, daħal u mar fil-bitħa. Hawnhekk in-nofs tal-bitħa ħaniprova. Qabad baqqun u beda jbaqqan. Jbaqqan. L-ħofra kienet fonda ġmiela, sakemm intaqa' ma' xi ħaġa li għamlet tlejn. Kienet xi ħaġa tal-landa. Niżel bidu jneħħi l-frak, jneħħi ħaffer, xi daqtejn baqqun ieħor min-naħa tal-ġenb. Iva, sab kaxxa tal-landa. Fetaħa kien hemm moniti tad-deheb, tal-fidda, perli, diamanti. Min kellu jgħidlu illi kien se jsib fortuna fil-bitħa tiegħu. Sewwa qallu l-ġenju, meta tiġi lura għandek tkun sinjur. Kemm kien ferħan ir-raġel, xejn ma kien rejb. Żamm li kellu jżomm, sab in-nies foqra u qassam xi ħaġa lil kulħadd. Kemm kien sew li jemmen dik il-ħolma tiegħu, għax miegħu gawdew ħafna nies foqra. Mela dik kienet l-istorja tiegħi illum. Din l-istorja tfal tajġ kemm inħobb lilna. Għax aħna noħolmu ħafna, imma nemnuh il-ħolm. Ġieli ngħidu tajt veru se jiġrili hekk, tajt veru kien ġara hekk. Jien personalment il-ħolm ma nemnux. Imma meta tkun f'xi ħolma ta' storja, iva niftaħ għajnejja, niftaħ widnejja u nkun qed nistenna b'ħerqa kbira x'se jiġri. Għax dawk tal-istejjer dejjem nemminhom. Mela llum se nħallikom hawn tfal. Dik kienet l-istorja tiegħi. Sakemm nerġgħu nintaqgħu għal storja oħra, saħħiet tfal.